Għadimek iselmilkom, nawguralkom il-komplament tal-ġurnata tajba u nilqakom għal-program Newsline. In-naħla Maltija is-sena l-oħra ġiet dikjarata l-inset nazzjonali ta' pajjiżna. Il-Fondazzjoni għall-Konservazzjoni tan-Naħla Maltija ħadmet u mexxiet kampanja fuq din l-inizjattiva. L-istess fondazzjoni fil-bidu ta' Lulju nediet pjantazzjoni għall-konservazzjoni tan-Naħla Maltija. U bħala parti mill-proċess qiegħda tagħmel ukoll konsultazzjoni komunitarja ma' dawk kollha interessati. Miegħi fl-istudju għandi wieħed mill-fundaturi ta' din il-fondazzjoni, is-Sur Dylan Farrugia. Insellimlek Dylan? Insellimlek Joe. Qabel xejn, għaliex fuq liema bażi in-Naħla Maltija ġiet dikjarata bħala l-insett nazzjonali? Ekku, il-fatt li issa in-Naħla Maltija qiegħda ma' dawn ix-xirka ta' flora u fauna li forsi issa Gżejjer Maltin għandhom daqsxejn iktar importanza. Tajjeb, ifisser li in-Naħla Maltija tkun iktar prominenti hemm barra viżavi edukazzjoni, anka mal-pubbliku, imma mhux biss. In-Naħla Maltija tibda issa tintuża, nafu li n-naħla kemm hi insett karizmatiku wkoll, biex ukoll b'mod wiesa' jibdew jitmexxew aktar azzjonijiet ta' konservazzjoni, mhux biss fuq in-naħla u fuq l-affarijiet flora u fauna li huma nazzjonali għalina, imma wkoll b'sens iktar uża. Jiġifieri issa l-użu tan-naħla ser jixpruna biex ngħidu hekk iktar azzjonijiet biex nipproteġu dall-insett li jinsab biss fil-Gżejjer Maltin, tajjeb billi ngħidu li huwa endemiku għall-Gżejjer Maltin, illi huwa parti mill-wirt naturali li nsibu f'dawn il-gżejjer, imma wkoll huwa is-sisien tal-apikultura sostenibbli fil-Gżejjer Maltin, mhux veru. Mhux hekk ekku. Però ħana qegħdin nitkellmu fuq in-Naħla Maltija, però jeżistu speċi oħra ta' naħal li huma indiġeni. X'inhuma l-karatteristiċi li jiddistingwu in-Naħla Maltija minn naħa l-oħra? Ekku. Hawnhekk tajjeb li ngħidu li ovvjament aħna bħala fondazzjoni bbażati fuq il-konservazzjoni tan-Naħla Maltija, ma dan ma jfissirx li naħal ieħor li huwa indiġenu mhuwiex importanti wkoll għall-Gżejjer Maltin għax bħalmaw kif qed tgħid inti il-Naħla Maltija li forsi minna nieħdu dik xi ħaġa iktar għax nieħdu l-għasel minna pereżempju u nieħdu x-xema u aktar prodotti minna. Jeżistu wkoll naħal ieħor illi jeżisti fil-Gżejjer Maltin illi huwa wkoll importanti pereżempju għall-agrikoltura ħabba servizz ekoloġiku li nieħdu minnu tad-dakra. Tajjeb bħal servizz ieħor li nieħdu wkoll min-Naħla Maltija imma li jsiru wkoll minn naħal oħrajn, speċi oħrajn ta' naħal li nsibu fil-Gżejjer Maltin illi tajjeb ukoll nipproteġuhom u forsi anke l-fatt li dak li jkun jibda jibsma bin-naħla tal-għasel ta' Malta jibda wkoll interessa ruħu wkoll biex isir jaf aktar fuq in-naħal dil-familja ta' insetti li nsibu fil-Gżejjer Maltin u li għandna diversi speċi wkoll li nsibu f'Malta wkoll. Però in-naħla barranija toffri xi sfida lin-Naħla Maltija? Qed isemmi naħal barrani li l-isfida ewlenija hija l-importazzjoni ta' naħal tal-għasel barrani illi għal skopijiet kummerċjali ta' għasel jiddaħħal fil-Gżejjer Maltin. Dan ifisser illi mbagħad meta dan in-naħal tal-għasel li jispiċċa fil-Gżejjer Maltin jibda jitgħammar man-naħal tal-għasel Maltija illi hija sottospeċi endemika, illi hija tajba ħafna produzzjoni tal-għasel f'Malta, tmur tajjeb ukoll għall-klima li għandna f'Malta din beluf ta' snin tal-evoluzzjoni adattat mod perfett għall-Gżejjer Maltin, tajjeb jiġifieri l-iktar waħda adekwata, imma mbagħad nibdew naraw dan it-taħlit illi jsir bejn in-naħal tal-għasel li jiġi importat sfortunatament barra minn Malta b'konsegwenzi wkoll li jiġi li jiddaħħal mart ukoll li jkun fuq dan in-naħal tal-għasel illi mbagħad mhux biss jaffettwa n-naħal tal-għasel Malti, imma jista' jkun jibda jaffettwa naħal oħrajn illi ma neħdux l-għasel minnu, imma kif qed ngħidu huwa tant importanti għal dal-proċess pereżempju ta' dakra illi nieħdu minnu. Ġifieri hemm din id-distinzjoni wkoll bejn in-naħal tal-għasel u n-naħal tad-dakra. Ekku. Hemm distinzjoni bejn din in-naħla tal-għasel illi hija sottospeċi għalija. L-apis mellifera jgħidula fil-kliem xjentifiku tajjeb, imma din l-apis mellifera mbagħad tiġi tinqasam f'sottospeċi differenti, pereżempju ta' Malta jisimha apis mellifera rutneri, illi nsibuha biss fil-Gżejjer Maltin. Pereżempju tal-Gżejjer Spanjoli, tal-kontinent Spanjol, jgħidula apis mellifera iberiensis. Per eżempju tal-Gżira Sqallija naraw dal-proċessi fejn ikun hemm iżolament ġeografiku, ikun hemm dawn il-proċessi evoluzzjonari li waslu biex jibda jkun hemm flora u fauna li hija unika.
fossom naraw għadi ġifieri dal-proċess naraw ukoll fin-naħla tal-għażel. Pereżempju kif qed ngħidu fl-Isqallija għandhom ukoll in-naħla tagħhom. Illi wkoll qed bagħti minn dan it-taħlit minħabba dan il-kummerċ li qed isir tan-naħal tal-għażel li jiġi introdott tajjeb forsi hawn din il-misconception illi forsi n-naħal ta' barra huwa aħjar minn ta' Malta. Tajjeb. U għamisko forsi jew misconceptions koloniali ta' forsi prodott Malti intuħ bissi, imma mhux il-każ. Ikun qed iwassal imbagħad dik l-importazzjoni għal forsi marti li jista' jiddaħħalu meta ngħidu marti dawn huma affarijiet illi episodji li ġraw fil-passat. Hemm dik li jgħidula l-qurdiena tan-naħal tal-għasel, il-varoa, forsi dak li jkun ġieli sema biha illi apparti illi hija tagħmel ħsara xi urdiena kważi urdiena tan-naħal tal-għasel di tajjeb. Kienet daħlet f'Malta fid-disajnijiet, kienet għamlet ħerba mis-settur ovvjament apikulturali u reperkussjonijiet jafadna qed imbagħtuhom sal-lum il-ġurnata. U mhux biss dik il-qurdiena nifisha manka marti ieħor li xeret permezz dik il-qurdiena. Tajjeb. U llum il-ġurnata nsemmu tibdil fil-klima, il-klima ta' madwarna ninkollu tinbidel. Taffettwa wkoll in-naħla? Taffettwa wkoll in-naħla fis-sens illi isma' mela naraw illi t-temp tal-Gżejjer Maltin sfortunatament minħabba dat-tibdil li qed isir madwarna più o meno tikompli jeħrax. Għandna naħla tal-għasel illi hija adattata għal Gżejjer Maltin u kważi jekk niġiena biex nażel naħla tal-għasel li hija adattata għal dan it-temp li qed ikompli jeħrax, żgur hija n-naħla Maltija għax dik hija ġa adattata għal ħruxija biex ngħidu hekk tal-kondizzjonijiet Maltin. Però kemm hija qawwija l-preżenza tan-naħla barranija biex ngħidu hekk naħal indiġen? Hawnhekk irridu nsemmu l-importanza tal-monitoraġġ. Sfortunatament f'Malta naraw li bħal ħafna setturi ġifieri ta' f'Malta u anke barra minn Malta jbagħtu minna din illi naraw nuqqas ta' data xjentifika, ġifieri ssir riċerka ssir forsi darba f'miet qamar u għal daqstant l-istat kurrenti ta' x'qed jiġri bit-taħlit huwa diffiċli biex insiru nafuh. Tajjeb. U għaldaqstant din hija parti mill-forsi xi ħaġa li trid toħroġ minn il-konsultazzjoni li qed nagħmlu illi il-monitoraġġ kontinu issa tan-naħla Maltija li mhux biss nafu li hija sottospeċi tajjeb illi endemika, imma li issa wkoll iddikjarajniha l-Insett Nazzjonali ġifieri issa l-iddikjarajniha. Għandna nipproteġuha. Ekku ġew, tajjeb illi nieħdu l-azzjonijiet neċessarji biex ċadupetatu mhux infittxuha u ma nsibuhiex sfortunatament. Ġifieri dan it-taħlid bejn in-naħla tal-għasel Maltija u naħla indiġena qed ikun ta' periklu għan-naħla Maltija stess? Ekku, qed ikun ta' periklu għax nifhmu llum il-ġurnata u bit-teknoloġija u l-għarfien illi għandna illi f'kull ħaġa ħajja kollox jetim sejjes fuq il-ġenetika. Tajjeb, jiġifieri u l-addazzjonijiet u l-mod kif nidru kollox joħroġ minn ġenetika. U la darba ikun hemm dan it-taħlit tajjeb dik il-ġenetika tibda tiġi mfixkla biex ngħidu hekk, dawk il-proċessi ta' adattament illi nsibu fin-naħla Maltija jibdew jonqsu biex naslu illi sfortunatament jekk dawn il-proċessi jibqgħu sejrin illi n-naħla tal-għasel Maltija tintilef. U dan mhuwiex proċessi ġifieri mbiet. Pereżempju fi Kreta kellhom is-sottospeċi tal-għasel tan-naħal tal-għasel tagħhom. L-Apis mellifera adami kien semmuha tagħhom tajjeb. Illi dawn marru mbagħad għamlu riċerka biex ifittxu l-ġenetika tal-sottospeċi ta' Kreta tajjeb marru jfittxuha sfortunatament ma sibuhiex. Minħabba dan l-importazzjoni ta' naħal tal-għasel li beda jidħol, jiġifieri da wassal għat-telf tan-naħla tal-għasel ta' Kreta illi kienet ukoll naħla tal-għasel unika illi nsibuha fi Kreta biss. Jiġifieri dawn mhumiex affarijiet imbedin ħafna minnha, jiġifieri la nafu li dan il-proċessi isiru tajjeb illi nkunu daqsxejn avant-gard u nieħdu il-passi biex mhux nimmitigaw biss din il-konsegwenza tajjeb, imma biex ma mmorrux f'dak l-estrem, tajjeb li nipproteġu n-naħal tagħna biex ma mmorrux għal dik is-sitwazzjoni sfortunata. Dylan, x'inhija s-sitwazzjoni f'pajjiżna dwar it-tkabbir tan-naħla Maltija? Hawn għarfin biżejjed dwar kif wieħed għandu u jista' jkabbar il-ġenerazzjoni tan-naħla Maltija, naħla tal-għasel? Huwa parti mill-lanijiet tal-fondazzjoni biex, per eżempju bħal ma minna fl-inizjattiva sabiex in-naħla Maltija tiġi dikjarata bħala l-Insett Nazzjonali, issa
forsi b'din il-miżura l-pubbliku se ikun marraf fil-fatt li jisma' aħna għandna naħla Maltija li hija għandna nibżgħu għaliha. U għandna nibżgħu għaliha tajjeb. Fuq da l-att ta' edukazzjoni anke bħala fondazzjoni se nkun qed nagħmlu kors fuq beekeeping fuq tkabbir tan-naħal tal-għasel u anke b'enfasi wkoll fuq il-konservazzjoni tan-naħal tal-għasel Maltija tajjeb informazzjoni fuq ġifieri biex dak li ħajkun qed isir dan il-kors fil-ħarifa li ġej. Biex ovvjament inrawmu ġenerazzjoni oħra ta' naħħala li huma informati bl-informazzjoni neċessarja għax anke wkoll naraw li s-sena tan-naħħala bħalma u snajja oħra agrikoli sfortunatament naraw li qed tonqos ftit jew wisq u dak l-arfin li forsi kien hemm barra matul iż-żminijiet jibda jintilef ftit tajjeb. Allura dak huwa wkoll parti mill-lan tal-fondazzjoni li tkompli tqajjem iktar awareness fuq naħla Maltija mhux biss fil-pubbliku imma anke fil-beekeeper lokali li huwa stakeholder importanti tan-naħla Maltija kważi issa sar il-gwardjan tal-Insett Nazzjonali u xejn. Dan qed issemminna huwa parti mill-pjantazzjoni li semmejna. Ekku, kif semmejt fl-introduzzjoni ġew bħala fondazzjoni fil-bidu ta' Lulju nidejna dan il-pjantazzjoni da bħal vapur m'għandu bżonn mappa biex jasal għad-destinazzjoni tiegħu. Aħna bħala fondazzjoni rajna li hawn ħtieġa ta' pjantazzjoni biex issa l-naħla Maltija saret l-Insett Nazzjonali jeħtieġ issa pjan olistiku li jinvolvi lill-komunità permezz ta' diversi konsultazzjonijiet li se nkunu qed nagħmlu fid-diversi fażijiet ta' dan il-pjantazzjoni biex issa verament mod holistiku li dinja tajb li ngħidu li inizjattiva li b'mod indipendenti nagħmluha bħala fondazzjoni tajjeb imma li rridu li kulħadd jipparteċipa fiha komunità apikulturali, pubbliku daw kollha interessati, ambjentalisti ġifieri bħalissa dejjin bl-ewwel fażi ta' din il-konsultazzjoni biex u l-ewwel fażi ser tkun qed tikkonsisti fid-dikjarazzjoni tal-intenzjoni, ġifieri fl-ewwel fażi li bdiet f'Lulju li kif qed ngħidu aħna nidejna bil-statement of intent dak li jgħidu statement of intent biex nidejnija. Issa qegħdin fil-proċess fejn niġbru l-konsultazzjoni mill-pubbliku minn dak kollha interessati biex insawru issa l-pjantazzjoni fuq id-diversi idejat li qed niġbru mingħand in-nies mill-pubbliku dak kollha interessati biex il-pjan issa ta' azzjoni ikun jiġbor l-idejat ta' kulħadd daw kollha involuti biex ikun iktar komprensiv tajjeb. Ekku, pubblikajtu wkoll dikjarazzjoni jew pubblikazzjoni dwar il-protezzjoni tan-naħla tal-għasel endemika Maltija. Bliema mod naħla Maltija tista' tiġi u tibqa' protetta. Ekku. Dik kienet il-pubblikazzjoni li għamilna kien l-istudju li kien imsejjes fuqha l-inizjattiva sabiex naħla Maltija tkun l-Insett Nazzjonali. Nifmu fil-dinja tal-lum ħafna mill-regoli u l-affarijiet li jsiru anke b'mod dikjarat iridu jgħaddu mill-arbil leġislattiv. Għal daqstant tajjeb li aħna bħala fondazzjoni bdejna billi rajna b'mod leġislattiv x'qed jiġri u x'irid isiru l-passi li jridu isiru biex ikonna naħla aktar protetta. U fost wieħed mill-passi kien illi n-naħla Maltija tiġi dikjarata pala l-Insett Nazzjonali u dik ħarġet. Iktar kollha protezzjoni. Ekku, ħarġet mill-istudju li għamilna fil-fatt. U min ikun irid iktar informazzjoni dwar anke dan il-pjantazzjoni li semmejna, dwar anke xi korsijiet li torganizzaw intom, x'irid jagħmel kemm jidħol fis-sit tagħkom. Ekku, għandna pjattaforma soċjali li dak li jkun jista' jaċċessa biex ikun aġġornat b'dak kollu li jkun għaddej rigward aħna bħala xogħol li nagħmlu bħal fondazzjoni. Tajb li ngħidu din l-ewwel faż tal-konsultazzjoni ser tkun qed tagħlaq fit-30 ta' Settembru ta' din is-sena tajjeb illi dak li jkun jekk għandu forsi xi kummenti jew xi idejat jidħol fil-siti tagħna maltisehoneybe.org jew inkella fuq is-siti soċjali tagħna Foundation for the Conservation of the Maltese Honeybee tajjeb fuq siti soċjali biex isib il-link biex ikun jista' jissottometti l-kummenti tiegħu l-idejat bl-iskop huwa li niġbru kemm jista' jkun idejat ħalli kif għedna iktar kmieni dan il-pjantazzjoni jkun mill-iktar komprensiv u jinkludi lill-stakeholders kollha u dak kollha interessati. Għal-ġid tan-naħla Maltija. Ekku, għal-ġid tan-naħla Maltija u wirt naturali li kif qed ngħidu nsibuh biss fil-Gżejjer Maltin. Is-Sur Dylan Farrugia mill-Fondazzjoni għall-Konservazzjoni tan-Naħla Maltija.
Ektemejna l-program Newsline. Jody Makin, grazzjakom tal-attenzjoni u nawguralkom il-lejla tajba. Nselmilkom.